Squatter, kulħadd b'xortih, qatt ma smajt b'nies illi jiġrilhom hekk fil-kirjiet, abitant illegali. Dawn kienu biss ftit mill-kummenti taħt il-videos u l-posts ta' Net News illi wrew kif il-Ministru Refalo iddikjara li l-kuntratt tal-kera tal-Villa Fawdex skadilu 8 snin ilu fl-2018 fejn ammetta illi ju għadu joqgħod fir-residenza għax ħadd ma qallu itlaq il-barra. Dan il-post mhuwiex tiegħi għax il-kera skatiet u għaddi nistenna jiena li dil-persuna tiġi jew l-ereda tagħha biex tagħmlu. M'għadek qed tużaha ġifieri. Qed nużaha għax ħadd ma ġew qalli jew itlaq il-barra jew jien nagħmlu kuntratt. Għal xi qed tużaha għal xi pittura pereżempju. Francesco, dik affarijiet tiegħi. U propju għalhekk in-nies qed jiddiskrivu lill-Ministru Refalo bħala abitant illegali, squatter. Madanakollu kien hemm min anke skanta kif dawn l-affarijiet jiġru biss il-Ministri, b'referenza għal fatt li l-eks Ministru Rodrik Galdes akkwista duplex penthouse bl-arja u garax Fawdex għal 140,000 euro fil-waqt li issa sar magħruf li Refalo għandu villa b'kuntratt li ilu skadut mill-2018. Fil-fatt persuna spjegat illi kulħadd b'xortih għaliex qatt marat persuni li jaħdmu u li jaqilgħuha u jikluha li rnexxielhom jibqgħu f'villa mingħajr ma jħallsu l-ebda kirja, hekk kif persuni ddikjaraw li l-Ministru messu jistħi u li missu ħalla din ir-residenza għal dawk in-nies li lanqas għandhom saqaf fuq rashom, fejn anke kien hemm persuni li wrew id-dispjaċir tagħhom għall-eżempju ħażin illi qed jagħti liż-żgħażagħ u finalment lill-poplu Malti Wawċi kollu. Dwar dan Net News tkellem ma' numru ta' esperti tal-liġi u li spjegaw li jekk skont dak illi qed jgħid il-Ministru Refalo huwa minnu u ċoe illi kera din il-villa 9 snin wara l-1993 il-kuntratt kien iffirmat wara l-1995. Skont dawn l-esperti saru tibdil fil-liġijiet Maltija li jirrikjedu li ġala darba kuntratt ikun iffirmat wara l-1995 u jiskadi, irrid jiġi iffirmat kuntratt ġdid fejn ikun indikat li l-abitant ikollu id-dritt ta' estensjoni, right of renewal. Bl-esperti jispjegaw li ġala darba l-kuntratt tal-Ministru Refalo skada fl-2018 dejjem skont dak illi qed jgħidu fl-2018 kellu jsir kuntratt ieħor bejn Refalo u s-sit tal-villa illi jindika li Anton Refalo għandu right of renewal sabiex il-Ministru ikun jista' jibqa' jikri din il-villa. Iżda ġala darba dan ma sarx, il-Ministru huwa ddikjarat bħala abitant illegali, squatter, kif fil-fatt qed jiddikjaraw in-nies.